Insellmilkom, nistednukom għal programm ieħor mis-sensiela Eroj u Difensuri taċ-Ċiviltà Nisranija. F'dan l-episodju ħan nitkellmu fuq il-miraklu tal-Vistula. Il-Polonja pajjiż Kattoliku, l-ikbar saltna tal-Ewropa, difensur taċ-ċiviltà Ewropea mill-invażjonijiet tat-Tartar u tat-Torok fis-seklu 18 waqaf diżordni. Dal-pajjiż mhux biss kellu qasmiet kbar interni imma saħansitra ġie attakkat mir-Russja, mill-Prussja u mill-Awstrija. Dawn it-tliet pajjiżi kbar qasmuh bejniethom u ddikjaraw li Polonja m'għadix teżisti. Imma bejn 1914 u 1918 kellek l-ewwel gwerra dinjija. U fl-1917 kellek ir-Rivoluzzjoni Russa, speċjalment il-fażi bolxevika tagħha li kienet għatejja li għamla ħafna ħsara li reliġjon. F'dan it-taqlib kollu il-Pollakki fl-1918 kuraġġ ħila imma anke b'daqsxejn xorti u bla Alla reġgħu nħolqu bħala pajjiż indipendenti. Però pajjiż li kien imdawwar bl-edewwa. Mhux biss politiċi, kellek il-Ġermaniżi fuq naħa u Russi sew komunisti u sew mhumiex fuq naħa oħra, imma wkoll kellek edewwa ta' reliġjon. Dawn kienu l-Bolxeviki. Ir-Russja dik li issa kienet ir-Russja nbidlet fl-Unjoni Sovjetika. F'dan iż-żmien il-Pollakki sabu ruħhom jiġġieldu kontra bosta dewwa, però immexxijin minn mexxej ismu Józef Pilsudski dawn iddeċidew li jaħduha kontra l-Russja komunista, kontra s-Sovjetiċi. Anki provaw jgħinu wkoll li dawk ir-Russi kienu antikomunisti kif ukoll l-Ukrjani li kienu wkoll qed jiġġieldu kontra s-sistema Sovjetika. Insomma, kien hemm ħafna konfużjoni u ġlied, però li kien żgur li f'din it-taqbida sew is-Sovjetiċi mmexxijin minn nies bħal Trotzki, bħal Lenin, Stalin, anke kellek il-ġenerali tagħhom Tukaċevski, kienu nies komunisti fanatiċi, jobgħodu kull forma ta' reliġjon, sew Kattolika u sew Ortodossa. Dawn raw li jekk jieħdu l-Polonja, mhux biss jeqirdu reliġjon Kattolika, imma jkun jistgħu jferxu l-komuniżmu mal-Ewropa kollha. Allura l-bosta Pollakki din kienet kruċjata. Gwerra kontra ideoloġija li mhux biss teqdet l-eżistenza politika tal-Pollakki ma anke dik spiritwali. Issa, bejn 12 u l-15 ta' Wissu, 15 ta' Wissu jum Santa Marija, 1920, seħħet dik li ħafna iswa bħala l-battalja li ddeterminat il-futur tal-Polonja u tal-Ewropa kollha. Kif edna l-Polonja kienet irrestawrat l-indipendenza tagħha u ħelset minn dawk il-forzi kienu okkupawha. Sew ir-Russi u sew il-Ġermaniżi u l-Awstrijaċi għaliex tabdew jiġġieldu bejniethom, bażikament il-Pollakki sabu ruħhom fi ġlieda bejn żewġ imperi u kienu kapaċi jimmanuvraw u jieħdu pajjiżhom kollu lura. Il-Polonja reġgħet inħalqet mill-ġdid, stat indipendenti li ta' importanza kbira reliġjon Kattolika. Madankollu kellek konflitti politiċi anke fir-ridiet kif ukoll ġlied f'territorji fejn diffiċli jżommu l-kontroll, kellek ħafna diżordni għall-bidu. Fl-istess waqt kif edna s-Sovjetiċi kellhom pjanijiet li jivvadu l-Polonja, jissottomettuha u jxerdu rivoluzzjoni komunista minn ġol Polonja għal Ġermanja u l-kumplament tal-Ewropa. Il-Lega tal-Ġnus, li speċi kienet il-Lega li wara l-ewwel gwerra dinjija kellha tiggarantixxi tmiem tal-gwerer kollha, dik li jisha l-Ġnus Magħquda tal-lum. Irrikonoxxiet il-Polonja, però ħafna bdew jaraw li kienet forza kienet qisha l-jum bla snien. Il-politiċi Pollakki kienu
imħeġġa jagħtu sehemhom biex anki jiddefendu l-artom u jiddefendu ċ-ċiviltà kontra l-komuniżmu. Issa l-mexxej Pollak sadattant Josef Pilsudski iddeċida li hekk kif is-Sovjetiċi kienu qed juru theddid kbir lejn Polonja jattakkaw minn qabel. Invada l-Ukrajina, hemmhekk sapajnuna minn elementi Ukreni u saħansitra wasal fi Kiev. Imma il-Bolxeviki għamlu kontrattakk u reġgħu ħadu Kiev. U minn hawnhekk l-Armata Sovjetika organizzata minn mexxej komunista Leon Trotsky kif ukoll minn Marexxall Russu Tukaċevski invadew il-Polonja u bdew javvanzaw lejn Varsavja. F'dan il-mument inqala paniku sħiħ. Issa l-Ewropa kienet ipparalizzata. Il-biża' l-kbir kien illi jekk taqa' l-Polonja ġewwa l-Ġermanja kellek ġar rivoluzzjonijiet u elementi komunisti organizzati mill-istess Sovjetiċi u l-Pollakki komunisti u l-Russi komunisti flimkien ma' Pollakki komunisti naqdu ma' Ġermaniżi komunisti u l-komuniżmu jinfex fil-kumplament tal-kontinent. Id-diplomazija Ewropea kollha falliet, il-diplomatiċi kollha ħarbu, baqa' biss ġewwa Varsavja n-Nunzju tal-Vatikan Achille Ratti li ftit wara laħaq il-Papa bħala Papa magħruf bħala Papa Piju 11. Hawnhekk meta bdiet l-offensiva minn Pilsudski ra li l-unika ħaġa kif seta' jsalva l-pajjiżu kien billi fil-waqt li l-forzi Sovjetiċi kienu ħafna iktar b'saħħithom minn dawk Pollakki però kellu jattakkhom. U hawnhekk jidħol dak li kien seħ miraklu għaliex f'din il-battalja kien l-aħħar tama ta' mhux biss tal-Polonja ma tal-Ewropa kollha. Pilsudski ġabar il-forzi kollha Pollakki, għamel kuraġġ, però kulħadd kien kważi qata' qalbu. U kif edna, assedjati huma fusin, il-Pollakki kienu ħajqtaw qalbhom ukoll, biss kellhom ħaġa fihom. Imħabba lejn pajjiżhom u l-ħabba li reliġjon u l-patrija. U din il-forza imħeġġa anke mill-Kleru Kattoliku għajmet għanqlet poplu sħiħ biex jaqbad l-armi u jiddefendi il-fidi tiegħu. Il-Pollakki fatħu kontrattakk u s-Sovjetiċi li kienu u prattikament fit-truf ta' Varsavja kellhom jirtiraw. Għal 3 tim sħaħ kien hemm battalji disprati, ġlied ħadd ma kien jaf fejn sejjer. Bosta Pollakki qalu li f'din it-taqbida raw mara bid-dawl b'tarka fida u b'xabla tidderiġi id-difiża ta' Varsavja. Bosta huma konvinti li kienet l-għajnuna Talla illi wasslet għal din ir-rebħa. Li jiżgur li fil-jum tal-Ascensjoni ta' Marija Santissima il-Polonja Kattolika ħelset mis-Sovjetiċi Komunisti. Baqgħu għaddejjin sa parti mill-Ukrajina u keċċew il-barra l-Bolxeviki. Il-komuniżmu ġie mwaqqaf milli avvanza fl-Ewropa għal madwar 30 sena. Li kieku ma seħħx dak li huma kienu jsejħulu bħala miraklu li kieku il-komuniżmu kien jinfireż għax il-Ġermanja kienet tinfarka u Franza wkoll kienet għadajjina kien komuniżmu kien jinfirex. Din il-battalja kontra l-komuniżmu għatju ma kienx l-aħħar waħda, kienu kellu jgħaddu ħafna konflitti bejn Kattoliċi u Pollakki. Bejn Kattoliċi skużawni u Bolxeviki u komunisti, speċjalment minnaħa ta' Russja, minnaħa ta' Unjoni Sovjetika. Iżda f'din taqbida kienet l-iktar waħda importanti. Tajjeb illi ngħidu illi wara t-taqbida għal madwar 20 sena il-Sovjetiċi iddeċidew li ma jibqgħux jippruvaw jimpurtaw ir-rivoluzzjoni tagħhom b'mod dirett imma jinfurzaw f'pajjiżhom ġewwa Russja u ġewwa Repubbliki dak li xi darba kien l-Imperu Nisrani Ortodoss Russu. Għal dan il-kuraġġ, għal dan il-miraklu ħanajdu hekk. Kien hemm żewġ eroj, Josef Pilsudski u Achille Ratti li kellu l-qudiem isir il-Papa Piju 11. U l-poplu Pollak kollu. Għalhekk aħna tajjeb insellmulhom
Nsellmulkom u nirringrazzjawkom talli salvajtu l-Ewropa mill-ideoloġija atea tal-komuniżmu. Grazzi.